Is-sindki tal-Kunsilli Lokali ta' San Ġiljan ta' Sliema u Swieqi f'isem il-kunsilli rispettivi tagħhom fis-stqarrija għal darb'oħra appellaw għal prudenza u l-ordni fil-lokalitajiet tagħhom fid-dawl tax-xogħol estensiv ta' bini li qed isir f'kull parti ta' dawn il-lokalitajiet. Il-Kunsilli Lokali ta' dawn it-tliet lokalitajiet ħadu nota wkoll ta' dak li ġara ftit tal-jimilu fuq il-Kunsillier Jeremy Cardona u fakru li l-membri kollha tal-Kunsilli Lokali joffru lilhom infushom għas-servizzi ta' residenti tagħhom mingħajr l-ebda ħlas jew interess personali ieħor. Għal dan il-għan jeżiġu rispett sħiħ mill-pubbliku u protezzjoni mill-awtoritajiet ċentrali. Is-sindki ta' San Ġiljan ta' Sliema u Swieqi jirrikonoxxu li numru ta' żviluppi speċjalment ta' bini mitluq ikompli jolli l-livell ta' dawn il-lokalitajiet u fl-istess waqt jipprovdi xogħol lil eluf ta' ħaddiema kif ukoll attività kummerċjali kbira relatata. Madankollu, il-Kunsill msemmija se jkompli jeżiġu bil-qawwa kollha li x-xogħol kollu għandu jsir f'konformità mal-liġijiet u l-permessi maħruġa mill-awtoritajiet. Fakru li ħatmu l-fuq mill-liġi u għalhekk kulħadd irid jimxi mal-liġijiet kemm tal-pajjiż kif ukoll dawk lokali. Dawn ix-xogħlijiet iridu jsiru wkoll b'rispett sħiħ lejn ir-residenti tal-lokalitajiet u għalhekk jagħmluha ċara li kull kuntrattur huwa mitlub u mistenni li jimminimizza l-inkonvenjent biex ir-residenti ikunu jistgħu jkomplu jgħixu f'darhom b'mod sigur. It-tlet sindki rjaffermaw li se jkomplu jaħdmu bla qiegħda biex dawn l-legalitajiet jieqfu u bħalma għamlu fil-passat se jkomplu jassiguraw li l-interess ta' residenti jiġi dejjem l-ewwel u dan avolja l-Kunsilli Lokali m'għandhom l-ebda poteri ta' infurzar tal-liġi u jiddependu mill-Pulizija u minn aġenziji oħra għal dan il-għan. Fakru li huwa dmir tal-Gvern ċentrali li jinforza b'kull mod u jassigura li l-liġijiet jiġu mħarsa fl-intir tagħhom. Minkejja li l-Kunsilli Lokali joħorġu l-permessi m'għandhomx il-mekkaniżmu biex jagħmlu l-infurzar. Is-sindki ta' San Ġiljan ta' Sliema u Swieqi attendew ukoll għal protesta organizzata fil-Gżira dwar l-illegalitajiet li qed iseħħu kuljum minn uħud mill-kuntratturi tal-bini.